Wara laqat li l-ġimgħa li għaddiet tkellem mal-Ministru għall-Internu u Sigurtà Nazzjonali Manuel Mallija, l-Kummissarju Ewropew Cecilia Malmström ħabbret li f'Settembru li ġej ser jiġi organizzat forum dwar ir-relokazzjoni tal-immigranti irregolari. Kien is-sit elettroniku Newsbook li żvela li din id-deċiżjoni tal-Kummissjoni Ewropea qed tittieħed wara pressjoni li saret lill-Kummissjoni mill-Gvern Malti. L-istess sit elettroniku għamel kuntatt mal-istess Kummissarju Malmström li qalet li l-Kummissjoni Ewropea se ssaħħaħ il-kooperazzjoni ma' Malta dwar l-immigrazzjoni irregolari. Dan se jsir b'mod speċjali permezz tal-programma relokazzjoni tal-immigranti iżda wkoll permezz tal-Uffiċċju Ewropew għall-Ażil u anke l-Frontex. Il-Kummissarju Malmström ma eskludix li l-allokazzjoni finanzjarja għal Malta tista' tiżdied. Ħabbret li wara pressjoni tal-Gvern Malti biex aktar immigranti irregolari jiġu rilokati minn Malta lejn pajjiż ieħor tal-Unjoni Ewropea. F'Settembru li ġej ser jiġi organizzat forum dwar ir-relokazzjoni bis-sehem tal-pajjiżi kollha membri tal-Unjoni Ewropea. Sa dan it-tant fil-laqgħa tal-ħamis mal-Ministru Manuel Mallija, l-Kummissarju Ewropew għall-Affarijiet Interni wedet li l-Kummissjoni ser tipprovdi għajnuna finanzjarja ta' emerġenza biex pajjiżna jkun f'pożizzjoni aħjar kull meta jiffaċċja kriżi ta' influss ta' immigranti. Iż-żewġ naħat ftehmu li l-kooperazzjoni ma' pajjiżi bħal Libja għandha tibqa' tiġġedded bil-għan li jitwaqqaf l-influss kontinu ta' immigranti minn dan il-pajjiż lejn pajjiżna u stati oħra Ewropej.